L-ħogos li taqbel fil-prinċipju, fil-istessin għajt għal-fiħ l-istenna sal-ħar tal-leġislatura. Għax jekk l-oppozizjoni taqbel, frankament, se tgħaddi relattivament malajr. Kieku hemm xqbil tal-oppozizjoni għandna problema għax tinvolvi bli fil-Kostituzzjoni u ovvjament tikkrea kontroversja. Però jekk fil-pajjiż indumu biex nagħmlu dak li naqblu fuqu, aħseb wara kif ħanamlu dawk li ma naqblux fuqu. Ma tistax iżomm in-nomini, ma tistax iżomm in-nomini. No, ma tistax iżomm in-nomini, ma għalhekk nixtiequ li kemm jista' jkun mal-għar li tidħol biex in-nomini jsiru kif għandu jkun. Ma tinsiex li da mhux qegħdin ngħidu aħna biss, tipo di anke qegħdin naqalgħu iċ-ċamati minn barra, mill-fora internazzjonali. Podri illi l-eżekuttiv jaqbad jinnomina min irid mingħajr l-ebda ntil ta' ħadd mhijiex sistema li llum il-ġurnata fl-iżvilupp demokratiku ta' pajjiżi bħal tagħna huwa aċċettabbli. Jekk tgħidli għandhom jiżdiedu ġudikanti, jekk hemm bżonn jiżdiedu għandhom jiżdiedu iva. Mhux dak il-punt. Il-punt huwa li jekk għandhom jiżdiedu b'mod tajjeb, b'mod korrett u jintażlu nies tajbin. Podri ma nixtieqx niġi f'sitwazzjoni fejn kolli ngħid jaħasrek kieku għandi tnejn oħra kont imur. Importanti li kolli tnejn oħra huma tajbin u huma skont jiġu appuntati kif suppost, nomrati kif suppost. Però ma naħsibx li huwa korrett illi nidħlu fiha b'dal mod għax inkella jkollna nikkummentaw anke fuq dawk in-nomi li ma xtieqx nagħmel. Tieħu diversi fatturi in konsiderazzjoni. Naturalment, aħna qegħdin ngħidu waħda mill-affarijiet l-esperjenza. Issa l-esperjenza hija mhux biss ta' snin, imma anki toħroġ affarijiet oħra wkoll bda naf qegħdin ngħidu kemm taf il-liġi, kemm tip ta' artikoli, kontx forsi xi tip ta' perit legali jew arbitru inti tajt xi sentenzi, inti kontribwejt fuq ġurnali.